il-Facebook kien sar isni għandi ħabib. Il-Facebook kull ma bdejt inħoss, speċjalment affarijiet li huma negattivi, nsib ritratt ta' tifel jibki, tellaw. Għax dak li qed inħoss bħalissa dwejja għandi jabtit nikbi, speċjalment fil-miliet, tara u l-Facebook u l-medja soċjali huma naħseb jgħidu, let's say, parti forsi żgħira, okay, mit-trigger għal depression. Għax inti taf, tiftaħ Facebook, tara tfajliet zbieħ, tara rġiel zbieħ, tara postijiet zbieħ, imma mhux kull ma tara huwa veru.